Fil-5 snin li ġejjin, il-Gvern ser ikun qed jimplementa strateġija edukattiva li ħataħdem biex tnaqqas ir-rata ta' studenti li jifqu kmieni mill-iskola. Biex dan isir il-ġimgħa wara nofsinhar il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo vara dokument konsultattiv. F'din l-istatistika studenti li ma jagħmlux low levels ser ikunu qed jiġi kkunsidrati li jifqu mill-iskola qabel iż-żmien. Konxu tal-isfidi kbar li għandu qudiemu, il-Ministru saħaq kif din l-istrateġija se tkun qed tiffoka b'mod speċjali fuq dawk l-adolescenti li ma jħossuhomx komdi fis-sistema edukattiva attwali, filwaqt li tkompli tissaħħaħ l-edukazzjoni akkademika. L-introduzzjoni ta' edukazzjoni vokazzjonali fl-iskejjel sekondarji ħatkun parti mill-istrateġija li ħatwassal għat-tnaqqis ta' studenti li jifqu mill-iskola. Għalhekk l-edukazzjoni vokazzjonali ħatkun meqjusa importanti daqs edukazzjoni akkademika biex bekk jiġu mħajra iktar studenti jkomplu jimxu fis-sistema edukattiva. Mindu jingħalqu l-iskejjel ta' snajja u minflokhom ma nfetħux esperjenzi edukattivi biex jieħdu ħsieb dawk it-tfal, naħseb li tlifna ħafna żgħażagħ. U għalhekk irridu li l-edukazzjoni vokazzjonali se ndaħlu fl-iskejjel jirnexxielha iżżomm l-interess ta' dawn iż-żgħażagħ u tkun ifisser li min għamel dawn il-korsijiet vokazzjonali ikun għamel qisu kors anke tal-sekk, jiġifieri dak li min jirnexxi fl-akkademja, min jirnexxi fil-vokazzjonali, min jirnexxi fit-tnejn u aħna naħsbu li l-edukazzjoni tal-lum titlob li tirnexxi fit-tnejn f'salt. U allura kif se nagħmlu edukazzjoni vokazzjonali ta' livell għoli li fl-istess ħin tkun qed tippreparak għad-dinja tal-lum u ta' għada. Il-Ministru kompla jgħid li b'dan il-mod Malta ħatkun tista' tħares lejn il-miri tal-Ewropa 2020 u tnaqqas ir-rata ta' adolescenti li jifqu mill-iskola kmieni sa 10%. Evarist Bartolo sostna li l-Gvern irid itemm il-proċess konsultattiv sa nofs Mejju biex Malta mbagħad tkun tista' tipprovdi l-informazzjoni meħtieġa lill-Unjoni Ewropea dwar ir-rata ta' tnaqqis fil-persentaġġ ta' adolescenti li jtemmu l-iskola qabel iż-żmien.